L-istrateġija l-iżvilupp reġjonali ta' Għawdex hija mibnija fuq il-kunċett ta' Għawdex gżira ta' villaġġi. Bil-Prim Ministru mexxi Laburista Robert Abela jgħid li lan tal-pjan ta' 10 snin huwa li jixpruna tranzizzjoni ekonomika u soċjali biex l-Għawċin jgħixu kwalità ta' ħajja aħjar u biex Għawdex isir mudell ta' żvilupp sostenibbli. Waqt Business Breakfast bis-sem tal-kandidati tal-Partit Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropej, Dr. Abela tkellem dwar prioritajiet tal-Għawdex kif elenkati fil-manifest elettorali għal dawn l-elezzjonijiet. U sostna li waqt li huwa importanti li Għawdex jimxi l-qudiem, dan irid isir bi pjan li jħares il-karatteristiċi uniċi tal-identità u tal-irħula Għawċin. Għal l-istrateġija l-Għawdex li tfaslet mill-Awtorità l-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex tnebħet mill-Għawċin u sejset fuq 3 prinċipji: l-użu għaqli tal-ambjent urban u rurali, it-tkabbir ekonomiku li jwassal għal kwalità ta' ħajja aħjar u iżjed valur l-identità Għawċija. Saħaq li l-progress huwa essenzjali, iżda mhux għaskapitu ta' dak li mdorjin bih l-Għawċin, imma billi jagħti aktar importanza ta' dak li verament iħobbu. Semma bħala proġett eżemplari dak tal-ħarsin tal-faċċati u metodi ġodda ta' kif wieħed jirriċikla l-ġebla tal-franka u l-investiment fil-produzzjoni tal-ilma tal-iprem kwalità. Bini ta' pjan ġdid ta' reverse osmosis, skejjel, faċilitajiet sportivi u ta' childcare state of the art u pjan għal tisjija fis-settur tas-saħħa. Pjan li Dr. Abela qal li għandu jwassal biex Għawdex ikun l-ewwel żona carbon neutral f'Gżer Maltin, b'sorsi rinnovabbli. B'interess jintwaraw wkoll minn kumpaniji internazzjonali fis-settur bil-possibilità li jinħolqu iżjed impjiegi. Għalli din hija viżjoni msejsa fuq mudelli jgħod ukoll għal Malta li jitlaq minn Għawdex għal prosperità b'kontrast ma' żmien meta Gżira Għawċija kienet staġnata u fi stat ta' abbandun.